Fi li ġajin se jibdew xxolijiet fuq zewġ proġetti maġġuri ta' spazi miftuħa u ħodor f'pajizna. il proġetti ta' triq principali f'Sanġwan u triq Santanna fil-Furjana. il żewġ proġetti u ma parti mill manifest elettorali Malta fl-imkien u parti mill investiment tal-gvern ta' 700 miljon euro għal proġetti kbar ta' spazi miftuħa. Dan tħabbar waqt sessjoni ta' informazzjoni mal ġurnalisti mil-ministru responsabli mill-ambjent Mirjam Dalli u l-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph kif żewġ proġetti fil-pjanta oriġinali kellhom jaraw mina taħt l-art għat traffiku, iżda din biex ma jkunx hemm impatt fuq l-ambjent u fil-kas tal-Furjana saħan sitras ta' ukoll li taħt Riq Santanna hemm fdalijiet storiċi. L-ewwel xogħlijiet fuq il-proġett ta' San sejkun se jkun dak tal-parkeġġ taħt l-art. Huwa proġett li ħajjuhom edda ta' tliet snin li ħajnkludi wkoll ovvjament park pubbliku, però aħna ovjament il-pjanta li apparti li jibda xogħol tal-parkeġġ taħt l-art ukoll bda nagħmlu l-interventi wkoll tagħna biex jibda jisir it-tisbih li għemme t għoddim il-knisja u fdik li għera li għat għal-proġed. Minnaħal-ohra għara konsultazzjoni publika l-ħsib u għal-triq santanna jitelaq proġed pilota biex din tkun minajr karotzi fi ġranet mażula. Pjanta li nibdow b'intervent kemm jistajkun minimu ġivirin i-provawna kif namlu t-tisbih għanidak, tizbiħ ġiri triq fil-lerja tal-madwar, fil-tħawil ta' s fl fil-aspetta ta' ħdura mad-dawra, u nibdow naraw, namlu esu pilot project, biex nibdowna naraw il-pedestrializzaċi ta' dik l-erja, kif ħat impatta. Sada tant fil-istess sessjoni ta' informazzjoni tħabbar kif matu l s d-dihla, medda ta' 120.000 metru kwadru ta' spazju miftuħa, se jidżu riġenerati għak kif project green għet t li t 19 il proġetti juħor ġdid. Proġett Green edha taħdem fuq 118 il-proġett, ma kedin nitkelmu fuq valur ta' 350 miljon euro. Għalix l-impen li tajna l-poplu li f ta' 7 snin inkunu għat nwaslu kam jista proġetti b b'valur ta' 700 miljon euro. U xol għaddej u seri kompli jizdit għanki f u f-snin li ġejjin. Fi totalità taħħom il-118 il-proġett ta' daqs ekvivalenti għal-240 ground tal-futbol. Il-ministru Dalli għalet u kol kif sejna ta' bidu għal fiziku fuq proġetti bħal-dak ta' spazju miftuħ f'Bormla, il-reġenerazzjoni tal-ġonna ta' San Anton f'attart, ġebel San Martin fi' żejtun u l fl flakwanti tal-Furjana u kol fost loħrajn.